Fl-attività politika fil-gazin tal-Partit Nazzjonalista fil-Melliħa tkellmu l-kelliem tal-Oppożizzjoni għas self-employed negozji żgħar kooperattivi Bidja u Sajd Edwin Vassallo kif ukoll il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista Graziella Gallia. Id-deputat Edwin Vassallo foka d-diskors tiegħu fuq is-sitwazzjoni preżenti tal-pajjiż u tal-partit u appella lil kulħadd biex jagħmel kuraġġ u biex inħarsu l qudiem u biex ħadd ma jaqta' qalbu. Aħna inżilna f'demostrazzjonijiet, intom inżiltu fid-demostrazzjonijiet biex tiddefendu id-demokrazija f'pajjiżna. Iżda rridu nkunu kapaċi niddefendu d-demokrazija fil-partit tagħna. Ejjew nirrispettaw id-demokrazija fil-familja tagħna, il-familja tagħna, l-partit tagħna, jekk irridu nkunu kredibbli. Niġġieldu għad-demokrazija fil-pajjiż, imma nirrispettaw id-demokrazija ta' pajjiżna. Ma jistax ikollna rebħ, ma nistgħux nirnexxu bla sagrifiċċji. Edwin Vassallo qal li fil-preżent il-Partit Nazzjonalista għandu l-ikbar sfida qudiemu u hemm bżonn li jerġa' jsir il-partit tan-nies jersaq lehom b'umiltà u b'sagrifiċċju fejn hemm bżonn. Dan huwa l-mument li fih il-Partit Nazzjonalista kull wieħed minna, kull waħda minna naħsbu aktar f'pajjiżna milli fina nfusna. Flimkien m'hemm sfida li ma nistgħux nirbħu. Jien nemmen li kapaċi naslu. Għandna poplu jiddependi mid-deċiżjonijiet tagħna. Jonqos bis-sirrieda, il-kuraġġ li minn dan il-qiegħ netelgħu noħorġu rebbieħ aħna, il-partit u dan il-poplu. Graziella Gallia stqarret li meta kienet avviċinata biex titkellem fi ċirkostanzi preżenti għażilet li tagħmel dan għax tħobb lill-Partit Nazzjonalista. Jekk il-Gvern Laburista jaħseb li hu biss jista' jibqa' għaddej business as usual bil-korruzzjoni u billi jagħti xturu, minn hawn jien l-ewwel waħda li sar ngħidlu le. Graziella Gallia qalet li l-poplu Malti jixraqlu rendikont veru ta' dak li ġara u li qed jiġri f'pajjiżna hija appellat biex kulħadd jagħmel dak li hemm bżonn biex il-Partit Nazzjonalista jkun gvern alternattiv. Hemm bżonn verament li nkunu oppożizzjoni b'saħħitha li tista' viżjoni lill-poplu Malti u Għawġi. Sabiex tassew il-Partit Nazzjonalista ikun verament il-gvern li jixraqlu pajjiżna kif dejjem għamel. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista qalet li lesta tkun ta' għajnuna biex il-partit jibqa' għaddej kif suppost. Hemm bżonn deċiżjoni li nimxu l qudiem bħala partit għal ġid ta' pajjiżna, temmet tgħid Graziella Gallia.